16 student ta' 16 sena lestew b'suċċess kors fil-welding. Kors li sar taħt il-kappa tal-Alternative Learning Programm b'kollaborazzjoni mal-kumpanija Motherwell Bridge f'Ħalfar. L-istudenti li ma kinux isibuhom komdi fl-istrutturi edukattivi tradizzjonali tkellmu dwar kif qabel kienu jsibu bibien magħluqa. Filli ma kienx naf naqbad welding bidejja u filli bħal speċi għaddejtu hekk. Tallimt li pereżempju mhix ħaġa faċli li tiweldja minn welding għal welding u l-pjanċi skont il-verek li jkollok. Tallimt bej x'differenza hemm bej welding u ieħor. Avventura sabiħa kienet. Naħseb illi hija ħaġa tajba l-futur tagħna. L-istudenti jħossu wkoll li dak kollu li talmu fi 3 ġimgħat se jsibuh utli fil-futur. Għax pereżempju jiena fik tmur biex tibda kors għandi digital level 1 lest. Ġifieri tajjeb. Ħolma tiegħi li insiefer u niweldja barra minn Malta u hekk, nagħmel flus u hekk. Seftin Mamo, training manager tal-kumpanija, spjega l-bidla li seħħet f'dawn l-istudenti. Fimni l-ewwel ġurnata li ġew, bdew jaraw kollox bitqin. Biss però ma' żmien indunaw ta' 3 ġimgħat li għamlu hawnhekk, indunaw li kollox jista' jsir. U l-welding huwa xi ħaġa li jista' jitalmu kulħadd, ħaduha bħala challenge dawn l-istudenti u fl-aħħar mill-aħħar kulħadd innexxielu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo tkellem dwar il-fatt li dawn iż-żgħażagħ rridu jitalmu u jittama li jkun hawn iżjed bħalhom. Żied jgħid li l-Alternative Learning Programm qed ikompli fit-twettiq ta' inizjattiva oħra, dik tal-Edukazzjoni Plus. Inizjattiva li se ġib flimkien l-awtoritajiet tal-edukazzjoni, organizzazzjonijiet ta' min iħaddem, unions u kumpaniji sabiex l-esperjenza taż-żgħażagħ fix-xogħol tkun waħda tajba, esperjenza mibnija fuq il-ħiliet u l-valuri.